Inizjattiva oħra favur ambjent aħjar u arja aktar nadifa. Dan tħabbar mill-Ministru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali George Policino meta t-tlieta filgħodu nieda l-Istrateġija Nazzjonali għall-introduzzjoni ta' vetturi elettriċi f'pajjiżna. Proġett li se jiswa €2 miljun b'50% ġejjin minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Bl-iskop aħħar jkun li tingħata spinta importanti biex naraw aktar vetturi simili f'pajjiżna. Permezz tal-proġett Demo EV il-pubbliku ser jingħata l-opportunità li jsuq vettura elettrika sa 3 xhur. Wara l-proċess ta' ħruġ ta' tender ser ikun hemm 24 vettura għad dispożizzjoni ta' dipartimenti tal-Gvern, kumpaniji privati u l-pubbliku in ġenerali. Brabta ma' dan il-proġett ħabbret inizjattiva oħra kif jispjega ma' dan l-istazzjon il-Ministru George Policino. It-tieni inizjattiva anke li ħabbart illum hija inċentiv sa 20% rifużjoni tal-prezz sa massimu ta' €4,000 lil persuna li jixtri karozza elettrika. Illum il-prezzijiet tal-karozzi elettriċi ġew viċin ħafna tal-prezzijiet tal-karozzi konvenzjonali. Waqt it-tnedija tkellem ukoll l-Inġinier Peter Mifsud li qal li sa tmiem is-sena hemm ippjanat li jiġu installati mal-100 charging point f'postijiet imxerda madwar Malta u Għawdex u dan wara konsultazzjoni mal-kunsilli lokali. L-applikazzjonijiet għal din l-inizjattiva huma miftuħa u l-kriterji sabiex wieħed japplika huma aċċessibbli mis-sit elettroniku www.mrra.gov.mt sad-data tal-għeluq jiġifieri is-7 ta' Settembru.